10,000 pazjent f'pajjiżna li għandhom id-diabete u jikkontrollawha b'dieta tajba u mediċini bdew igawdu minn mediċina ġdida li tajn iżomm il-kundizzjoni taħt kontroll. L-erba' filgħodu fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li fl-aħħar ġimgħat ġiet introdotta mediċina ġdida fuq il-formularju tal-Gvern bl-isem ta' Jardiance għal persuni li għandhom id-diabete tip 2 b'investiment ta' 5 miljun euro fis-sena. Din hija mediċina relattivament ġdida illi tagħmel differenza kbira. Għal dawk il-pazjenti mhux it-type 1, għax dawk li jieħdu l-insulina. Għal dawk il-pazjenti li huma type 2 u li tista' tevita li ħafna minnhom ikollhom bżonn imorru fuq l-insulina. Ġifieri din hija mediċina illi introduċejna f'dawn l-aħħar ġimgħat Jardiance ħankunu qegħdin nagħtu żied dettalji ta' kif wieħed jaċċessa u kif wieħed ikun jista' il-professur tiegħu jqelbu fuqha biex ikollu kontroll aħjar għad-diabete. Chris Fearn tkellem ukoll dwar is-sistema ta' monitoraġġ kontinwu tat-zokkor li sa issa qed igawdu minnha tfal u żgħażagħ ta' taħt is-16-il sena. Is-sena d-dieħla din se tiġi estiża l żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-21 sena. B'din is-sistema l-professjonisti u l-pazjenti ikunu jistgħu jissorveljaw il-livell ta' zokkor ta' tip wieħed 24 siegħa kuljum biex jekk il-livell ta' zokkor fid-demm jola jew jinżel ħafna, apparti li dak li jkun jiġi notifikat bl-app fuq il-mobile, il-professjonisti jkunu jistgħu iċemplu lill-pazjent u jiggwidawh dwar x'għandu jagħmel. Bħala pajjiż ħieħ Malta biss daħlitha, ġifieri din hija xi ħaġa innovattiva ħafna, hemm ċentri barra minn Malta fejn jkollok sptar u minnu abbonat ma dak l-isptar għandu dis-sistema. Imma ta' pajjiż komplut, ta' pajjiż ħieħ, aħna biss għamilni għadi. U allura kellna bil-fors il-kumpaniji, għax hemm żewġ kumpaniji li qegħdin jieħdu ħsiebha din. Il-kumpaniji li daħlu għal dar proġett kellhom u għandhom ħtieġa li jiżviluppaw is-sistema, jiżviluppaw is-software biex li tkun tista' timxi ma' pajjiż ħieħ. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll li fix-xhur li ġejjin se jinfetaħ ċentru ta' eċċellenza tad-diabete f'Ħall-Qormi biex il-kura dejjem tingħata eqreb iċ-ċittadin fil-komunità. Da jfisser li ħannaqsu mill-load ta' Mater Dei xorta jibqa' importanti, imma ħankunu nistgħu nagħtu servizz iżjed komplut u li persuna imur ġo postu jinqeda mid-bżonnijiet kollha tad-diabete ma jiġi minn post ieħor ġewwa Ħall-Qormi. Da qed naħdmu fuq bħalissa u nkun nistgħu nvaraw fis-sena li ġejja.